Gvern ġdid nazzjonalista se jinvesti fis-setturi kollha u se jieħu d-deċiżjonijiet li għandhom jittieħdu għal ġid komuni bilan li l-poplu Malti u Awċi ikollu kwalità ta' ħajja aħjar. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt intervista li saritlu l-4 nofsinhar fuq l-istazzjon F-Living fejn semma numru ta' proposti għal setturi varji. Matul din l-intervista l-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li bħalissa għandna numru ta' setturi f'pajjiżna li jinsabu għal-kubtejhom kaġun tan-nuqqas ta' investiment mill-gvern. Hawnhekk Bernard Grech fakkar fil-proposti tal-Partit Nazzjonalista biex tiġi indirizzata il-pjaga tal-għoli tal-ħajja. L-ewwel waħda tintaxxax iż-żieda tal-għoli tal-ħajja. Qegħdin ilu għati l-inċentivi lil min iħaddem biex il-piżijiet tal-għoli tal-ħajja ma jitfaħħomx billi jolli l-prezzijiet imbagħad malli huma jiżidlu il-prezzijiet minn qed jipproduċi xi ħaġa jew jagħti servizz, jekk jiżidu l-ispejjeż se jitfaħħom fuq il-konsumatur. Mhux aħna mbagħtu. Għal qed ngħidulu naħħilu dak il-pis. Tih l-inċentivi fiskali qed nilu idna ngħiduha din 3 snin. Ejja noħolqu fond nazzjonali biex ngħinu l-min jimporta u jesporta f'dan il-pajjiż. Bernard Grech fakkar ukoll fl-importanza li jinħolqu setturi ekonomiċi ġodda, xi ħaġa li Gvern Nazzjonalista għamel ukoll fil-passat. Gvern Nazzjonalista se jieħu id-deċiżjonijiet meħtieġa billi ikkonna setturi ekonomiċi oħrajn li bnejna bħalhom meta konna fil-gvern. Illum alla ħares m'għandekx is-settur tas-servizzi finanzjarji kulħadd jgħidlek min bdieħ dak, il-Gvern Nazzjonalista. L-avjazzjoni, il-gaming. L-avjazzjoni, il-gaming, il-farmaceutika da kollha aħna bdejnihom. Anke t-turiżmu fis-sittinijiet aħna bdejnieh ukoll. Brabta ma' settur tal-enerġija Bernard Grech qal li huwa naċċettabbli li għat-tieni sajf konsekuttiv il-poplu qed iqatta' l-lejl wara l-ieħor bla dawl, hawnhekk huwa assigura li gvern ġdid nazzjonalista se jinvesti fis-settur tal-enerġija fosthom bit-turbini offshore kif ukoll li jkun hawn liberalizzazzjoni fil-provvista tal-elettriku. Investu iva fl-enerġija alternattiva, se nkunu qed ninvestu fid-distribuzzjoni, se nibnu iva farms, deep sea wind turbines, turbini tar-riħ fil-baħar illum it-teknoloġija tippermettija ma jkunux fix-xatt din jew fejn tarawhom fil-viċin ħajkunu l-bot. Kilometri l-bot mill-kosta jistgħu jsiru u jfornu eluf ta' djar. Fil-konfront tas-settur tas-saħħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif in-nies qed iqattaw sigħat sħaf l-emerġenza sakemm jinqdew kaġun tal-isplużjoni fil-popolazzjoni. Bernard Grech saħaq li apparti bidla fil-mudell ekonomiku ta' pajjiżna, il-Partit Nazzjonalista kommess li jibni star ġdid f'Għawdex u jinvesti fejn ikun meħtieġ. Tkellimna dwar mhux biss l-isptar mentali, ma tkellimna fuq is-servizzi fil-komunità, tkellimna fuq l-isptar ġdid f'Għawdex illi l-isptar San Luqa nerġgħu nirriabilitaw ħalli nintegraw ukoll fis-servizz tas-saħħa imma jrid ikollna clinics ukoll madwar Malta u Għawdex għaliex illum kulħadd jgħidlek illi s-servizz tas-saħħa sfortunatament mar lura. Intant matul din l-intervista Bernard Grech fakkar f'numru ta' proposti oħra li ressa il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar snin fost l-oħrajn li jkun hawn aktar spazji miftuħa f'pajjiżna li l-ambjent isir dritt fundamentali fil-Kostituzzjoni u li l-prodott lokali jingħata aktar importanza.